nirringrazzja lil Maltin Lawċin kollha. Is-somma finali ta' din il-maratona hija propju 500,8,225 euro. Grazzi lil Maltin u l-Lawċin kollha tal-kontribut tagħkom. Din kienet is-somma finali miġbura mill-Partit Nazzjonalista waqt il-Maratona tal-Ħadd Maratona li kienet l-ewwel waħda li ġiet organizzata minn meta Alex Borch kien elett kap tal-Partit Nazzjonalista. Maratona li matul l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kellem dwar kif flimkien mat-tim tad-deputati tiegħu kommessi li jindirizzaw l-isfidi li qed iħabbat wiċċu magħhom il-pajjiż flimkien bħala gvern alternattiv u b'saħħtu. Waqt intervista li saritlu matul ix-xandira tal-Ħadd Alex Borch spjega diversi proposti li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jfassal bilan li jirrifletti l-pols għall-poplu fost l-oħrajn f'dak li għandu x'jaqsam ma' żieda fil-popolazzjoni, it-traffiku, l-għoli tal-ħajja u l-ambjent. Qed naraw survey wara l-ieħor illi huma x'inhuma l-iktar issues u sfidi li qed jinkwetaw lill-poplu Malti Wawċi fosthom l-overdevelopment, l-overpopulation, l-ambjent ta' pajjiżna, l-għoli tal-ħajja, illi l-poplu qed jistenna li jkun hemm verament partit illi jindirizzhom. Aħna mill-ewwel ma qadniex biss in the offensive, ma qadniex biss nattakkaw x'inhu ħażin, imma mill-ewwel bdejna nkunu proattivi u noħorġu l-proposti kif nistgħu insolvu ftit minn dawn il-problemi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna wkoll li kif ninsabu fuq l-adba tal-budget u insista kif il-gvern għandu mhux biss iħares il-pajsaġġ ta' madwarna iżda jagħti appoġġ lil ħaddiem fost l-oħrajn billi jelimina t-taxxa minn fuq il-kola. Intant, f'intervista separata li saritlu aktar tard matul ix-xandira l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch flimkien ma' Sara Bajjada sostna kif l-aħħar ġimgħat offrow jiem impenjattivi u ta' sagrifiċċju madankollu kienu ġimgħat ta' sodisfazzjoni li laqgħu ħemmamijiet ta' nies li lesti jaħdmu għal ġid tal-pajjiż. Il-fatt li jiena l-ħin kollu għaddej minn ħaġa l-oħra u filli jkun hemm skeda motu fid-daqqa u l-ħin tqaleb ta' taħt fuq paċenzjuża ħafna u dik hija xi ħaġa parti essenzjali li qed tissapportjana għaliex fl-aħħar mill-aħħar ma jkollokx persuna li tkun paċenzjuża żgur li ma tasalx. Però l-iktar ħaġa wkoll li nammira minn serja l-empatija. L-empatija illi mhux qiegħed hemmhekk għall-pożizzjoni, mhux qiegħed hemmhekk għall-ritratti u għas-social media, però edem għax tixtieq vera tagħmel differenza fil-ħajja tal-bniedem. Sara Bajjada insistiet li għalkemm kienu jiem differenti u impenjattivi ferm, xorta waħda tammira l-fatt li Alex Borch isib ħin għal kollox fejn minkejja l-impenji qed isib bilanċ bejn il-ħin tal-familja u l-kuntatt kontinwu man-nies illi ma jaqafqad. Finalment, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ringrazzja lil Sara tal-li dejjem saba bħala spalla soda bastun illi mingħajrha ċertament ma jkunx jista' jwettaq dak illi qed iwettaq b'serħan il-moħħ, sosten u mħabba.